Fil-binja tal-Ispazju tal-Arti Kontemporanja il-Mikas saret esibizzjoni u sfilata tal-moda b'differenza. 21 tifla li għandhom bejn is-7 u 13 sena esegwew kors intensiv ta' 8 ġimgħat li kien jikkonsisti minn suġġetti utli sabiex disin minn fuq il-karta jinħiet u jispiċċa mill-bus. Huma kienu wkoll imħarġa fl-immodellar. Dan il-kors huwa l-ħolma tal-istilista bravissima u rinomata Mary Grace Pisani li tixtieq li fil-futur jitkompla il-legat li bditi. Hija stqarret li minkejja li wlieda huma disposti li jkomplu jmexxu l-kumpanija, però għandhom karriri oħra u għalhekk ridet tassigura li l-futur ma jkunx nieqes minn stilisti ġodda. Dak li bnejt naddih il-dawn il-ċkejknin, dawn iż-żgħażagħ illi vera għandhom passjoni għal-moda, imma apparti minn hekk illi dak kollu li bnejna ġewwa il-kumpanija tagħna naddih lilhom biex forsi il-qudiem ikunu huma id-diżinjaturi tal-kumpanija tagħna. Dawk preżenti setgħu jaraw esibizzjoni ta' il-biesi li drab tagħhom kien iddisinjat mit-tfal stess filwaqt li l-qofol tas-serata intlaħaq meta kull tifla mmodellat il-kreazzjoni tagħha fuq il-passarella bl-ilbiesi haute couture.